Minkejja tentattiv evidenti li prova jwassal il-messaġġ li l-kasu prattikament magħluq, il-Prim Ministru Robert Abela għamel konferenza tal-aħbarijiet sħiħa jaħrab mill-mistoqsijiet meta kien mitlub iwieġeb b'mod kategoriku dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Mistoqsi mill-ġurnalisti jekk jeskludix involviment politiku fl-assassinju, Robert Abela ħarab milli jwieġeb. Il-bieraħ il-Kummissarju tal-Pulizija qal li ma jiżvela xejn miegħek dwar l-investigazzjoni. Allura fuq ix tibbaża li m'hemm l-ebda politiċi involuti jew ex-politiċi involuti f'dawn il-każijiet. Grazzi. Din il-ġimgħa kif taf inti il-Kabinett ta' deċiżjoni li bija approva it-talba li saret mis-Sur Vincent Muscat sabiex jingħata il-proklama. Numru ta' ġimgħat ilu l-istess Vincent Muscat kien ressaq talba quddiem il-Kabinett biex jingħata il-proklama u f'dak il-każ ġiet miċħuda. Il-Kummissarju tal-Pulizija flimkien mal-Avukat Ġenerali taw rendi kont lil kabinett dwar ir-raġunijiet għala fl-ewwel istanza dik it-talba kellha tiġi miċħuda u fit-tieni istanza għala dik it-talba kellha tiġi aċċettata u naturalment dak li kellhom jgħidu l-Kummissarju tal-Pulizija flimkien mal-Avukat Ġenerali sar fil-kuntest ta' dik it-talba quddiem il-Kabinett sħiħ. Mistoqsi mill-ġdid minn dan l-istazzjon jekk Vince Muscat semmiex politiku, Robert Abela reġa' ma weġibx. Bonġu Prim Ministru, kien ċwila minn Net News. Żewġ mistoqsijiet hekk jogħġbok. Mela l-għonet kif semmejt anki inti s-Sur Muscat ilu lest li jitkellem mill-2018 kważi 3 snin ilu. Tista' tgħidilna x'wassal għaliex inbidlet id-deċiżjoni minn ċaħda għal aċċettazzjoni għal Mafra. U t-tieni nett il-Sur Muscat semma politiku iva jew le? Is-Sur Muscat għamel żewġ talbiet. Fl-ewwel każ li kienu differenti minn xulxin. Fl-ewwel każ il-parir konġunt anzi tal-Avukat Ġenerali flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija kien illi dik it-talba għandha tiġi miċħuda, fit-tieni każ il-parir tal-Kummissarju u tal-Avukat Ġenerali lil kabinett kien li dik it-talba għandha tiġi milquha. Il-Kabinett mexa konformement ma' dak il-parir. Meta rġajna ippruvajna kellna l-istess riżultat. Il-Kabinett mexa konformement ma' dak il-parir. Semma politiku iva jew le? Semma politiku iva jew le mistoqsi. Is-Sur Vince Muscat ma telax quddiem il-Kabinett. Is-Sur Vince Muscat għamel talba biex jingħata il-proklama dak li kellu xi jgħid. Qalu lill-Pulizija u għadu naturalment issa fi stadju li jrid jgħidu quddiem il-qrati. Il-Prim Ministru indirizza l-konferenza ta' aħbarijiet wara tard it-tlieta filgħaxija tresqu l-qorti 4 persuni b'akkużi differenti kemm dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017 kif ukoll brabta mal-qtil tal-Avukat Carmel Kirkop li seħħ f'Birkirkara f'Ottubru ta' l-2015.